Timmaġinaw raġel fil-ħabs, raġel xieħ, raġel illi bata u fil-ħabs qiegħed jikteb ittra biex jibata lill-aħwa insara f'belt oħra. U fl-ittra tiegħu x'jiktibihom? Se jgħidilhom, qiegħed il-ħabs mhux għax għamel xi ħaġa ħażina, qiegħed il-ħabs għas-serva lil Kristu. Se jiktbilhom il dawn in-nies? Jgħidilhom forsi biex jissapportu? Le, jgħidilhom hekk. Ifirħu dejjem fil-mulej. U nerġa' ngħid. Ifirħu. Il-ferħ fil-mulej. Għax Alla li nemmnu fih aħna huwa Alla ferħan. L-Apostlu Pawlu isejjaħlu Alla l-imbierek. Il-kelma mbierek kull ma tfisser ferħan. Alla ferħan. U Alla huwa infinit fl-attributi tiegħu. U l-ferħ tiegħu għajduli intom huwa ferħ infinit. Dan huwa Alla tagħna. U meta bat lill-ibnu fid-dinja, l-anġlu nieda aħbarijiet ta' ferħ kbir li jkunu għall-popli kollha. Il-miġja tal-iben talla fid-dinja hija okkażjoni ta' ferħ. U saħansitra Ġesu meta talab lejliet li bata, talab biex ikollna fina infusna mitmum il-ferħ tiegħi. Il-ferħ tiegħu ma jridx iżommu għalih innifsu. Karatteristika tal-ferħ hija xi ħaġa li ma tistax iżomm għalik waħdek. Jekk inti ferħan, il-ferħ trid taqsmu ma' ħadd ieħor. U l-iben Alla ġie biex il-ferħ infinit tiegħu, il-ferħ indeskrivibbli tiegħu jagħtih lilna. Il-ferħ tagħna huwa il-ferħ tal-mulej. U meta għalilna hekk, meta tagħna l-ferħ tiegħu biex ikun jista' jagħtihulna, kellu ibati, kellu jerfa' s-salib, kellu jkun imsallab ma' dak is-salib, kellu jilbes kuruna tax-xewk biex bid-batija tiegħu bil-mewt tiegħu jiksbilna is-salvazzjoni l-fidwa tagħna. Biex aħna il-poplu tiegħu inkunu nistgħu naqsmu il-ferħ tiegħu magħna. U daħħalna Alla fis-saltna tiegħu li hija diskritta bħala saltna ta' ħaq, ta' sliem u ta' ferħ fl-Ispiritu Santu. Infatti tagħna l-Ispiritu Santu biex jipproduċi fina l-imħabba, il-ferħ u sliem. Alla Trinità, l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu, Alla wieħed, Alla ferħan. U jieħu gost, għandu pjaċir, illi l-ferħ tiegħu jgħaddih lilna l-bnedmin maħluqin fi xbija tiegħu. U mhux magħna biss il-mifdija, imma man-nies tad-dinja kollha. L-Apostlu Pawlu kien qed jitkellem mal-pagani u qalilhom Alla ma ħallix lilu nnifsu mingħajr xhieda billi jagħmel il-ġid u tagħna mis-sema x-xita u staġuni ta' frott u mela qlubna bil-ferħ u bl-ikel. Meta aħna bħala bnedmin insara u maħniex, ingawdu mis-sabiħ tal-ħajja, mix-xita, mill-ikel, mix-xorb, mir-relazzjonijiet sbieħ tal-familja, l-missier u l-om, mat-tfal u x'nafien. Dawn huma kollha parkit minn Alla biex iferraħ, biex lill-bniedem jgħidlu inti rribellajt kontra tiegħi. Int ħaqqek il-kundanna, imma jien Alla tajjeb u qed nagħtik dawn is-samples tal-ferħ tiegħi biex niġbdek lura lejja. Għalhekk aħna illi gawdejna mill-grazzja tas-salvazzjoni ngħidu bħalma jgħid l-Apostlu Pawlu fil-ktieb tal-Efesin, ngħidu imbierek ikun Alla missier Siedna Ġesu Kristu. Imbierek. Alla huwa ferħan, dik nafuha, Alla huwa ferħan. Ma mbagħad inkomplu ngħidu imbierek ikun Alla missier Siedna Ġesu Kristu li bierek lilna fi Kristu b'kull barka spiritwali fis-smewiet.
u li hu mbierek u li hu ferħan u li hu lajn ta' kull ferħ ibierek lilna, iferraħ lilna b'kull barka spiritwali fi Kristu, fis-smawiet. Il-fidwa tagħna, l-għażla tagħna, l-imħabba tiegħu, l-adozzjoni bħala ulied, il-weda tal-ħajja ta' dejjem, l-eternità miegħu fis-sema. Imbierek ikun Alla, ferħan Alla, kif nafu għax Alla l-imbierek bierek lilna, u li hu ferħan ferraħ lilna bil-ferħ tiegħu. Din mela huwa il-messaġġ tal-Iskrittura għalina li nemmnu fi Kristu. Ifirħu dejjem fil-mulej. U nerġa' ngħid, ifirħu. Nikkonsidraw dawn it-tliet kelmiet. Ifirħu fil-mulej u dejjem. Nibdew bl-ewwel waħda. Il-fatt illi aħna qegħdin inkunu mistiedna biex il-ħajja tagħna tkun ħajja ta' ferħ, ta' għena, ta' tgawdija, ta' pjaċir iva. Hekk iriedna Alla. Nsaqsikom mistoqsija. Taħsbu li huwa obbligu morali illi aħna nkunu ferħanin f'ħajjitna? Għandna dmir li nkunu ferħanin? Iva, għala. Għax Alla għalinna. Kunu dejjem ferħanin. Qed jikmandana. Tessalonikin, Filippin, mill-bqija Ħuti ifirħu fil-mulej. Jerġa' ngħid, ifirħu dejjem fil-mulej u nerġa' ngħid ifirħu. Fis-Salmi naqraw kunu ħenjin fil-mulej u ifirħu intom il-ġusti u għajtu bil-ferħ intom il-koll ta' qalbkom safja. U f'Salm ieħor, ifirħu fil-mulej intom il-ġusti u faħru l-isem imqaddes tiegħu. Iva, huwa obbligu morali illi aħna nkunu ferħanin. Il-ferħ li tkun ferħan jotta għalik l-ewwel net, le? Mhux aħjar tkun ferħan milli tkun dejjem imdejja. Imma mhux hekk biss. Il-burdata u l-attitudni tiegħek għandha influwenza wkoll fuq in-nies li jgħixu miegħek fid-dar, fil-knisja, fuq il-post tax-xogħol. Il-ferħ tiegħek jew in-nuqqas tiegħu ħajinfluwenza lill-oħrajn. Jekk jiena ferħan, u forsi iva, ejja ngħid qomt naqra burdata ħażina. Imma dik tagħtini id-dritt illi kif nara l-mara ngħidu ħallini tkellemniex dalgħodu. M'għandix nagħmel naqra sforz biex għall-inqas sakemm nista' nuri attitudni ħelwa u ġentili man-nies ta' madwari. Tgħidli ma kif nista'? Jekk qom burdata ħażina. Immaġina lilek innifsek f'nofs argument. Għaddej, tirrabja, forsi mal-mara tiegħek u sejjer u tirrabja. U f'daqqa waħda jċempel it-telefon. U f'naħa l-oħra tat-telefon hemm Sinjorina so and so li ċertament ma tridix tisemak f'dik il-burdata u f'dak l-ajat. U fil-qiegħed, mhux tirrab, f'daqqa waħda, "Oh, hello, Punġu, kif inti tal-għodu?" X'għamilt? Ikkontrollajthom l-emozzjonijiet tiegħek. Iva, u għadmir tagħna illi nkunu ferħanin. Għaliex bil-ferħ tagħna ħaninfluwenzaw il-ħadd ieħor. Saqsi lil dak ir-raġel jew dik il-mara li l-partner tagħhom kien dejjem bid-dwejja u rridu jgħixu miegħu omorhom fid-dwejja u fl-inkejja u fid-gergir ta' kuljum. Ara x'influwenza għandha fuq. Saqsi lill-ġenituri li tfal tagħhom dejjem imaqmu u dejjem irrabjati u dejjem ma jridux jisemgħu kemm iniktuhom bl-attitudni ħażina tagħhom. Jew saqsi l-tfal li trabbew minn ġenituri li kienu wisq ħarxin magħhom u dejjem irrabjati u dejjem ibsa magħhom. Iva, huwa obbligu morali tagħna li nkunu ferħanin għax bil-ferħ tagħna, bl-attitudni tagħna ħankunu nistgħu inferħu lil ħadd ieħor ukoll ta' madwarna. Dak huwa dmir tagħna. Però mhux biss tagħna ngħid huwa obbligu morali għaliex il-ferħ tagħna jirrifletti r-relazzjoni tagħna ma' Alla. Aħna li ngħidu li nemmnu f'Alla l-imbierek, jekk ngħiduha bil-kliem imma il-ħajja tagħna hija ħajja ta' tgergir u ħlif naraw in-negattiv ma nagħmlux u ngergru
u dejjem neqirdu x'aħna ngħidu. Għajdu li x'inkun qegħdin ngħidu fuq Alla li nemmnu fih. Ara jien kemm hi xortija ħażina. Inti ma tgħidx li inti Kristjana li Alla huwa missierek, mela inti qed tgħid li missierek mhux qed jitrattak sew. Li Alla mhux qed ikun ħanin miegħek, li Alla mhux qed ikun ġust miegħek. Iva, l-attitudni tagħna tirrifletti fuq it-tjieba u l-qdusija u l-ġustizzja ta' Alla. Ħbieb, ħuti, ejja nkunu ferħana. Għandna kull dritt, għandna kull raġuni li nkunu ferħana. Mażulin minn Alla mill-bidu minn qabel it-tisjis tad-dinja, maħbubin minnu, batinna lill-ibnu, ħafrinna dnubietna, tana qalb ġdida, tana il-fidwa, tana s-salvazzjoni, tana l-Ispirtu jammar fina, qed iwedna l-ħajja ta' dejjem. Mhux raġuni biżżejjed biex inkunu ferħana, għaliex ma nintirrabjad għax inħarqet li t-toast u ma doffi. Ejja, ara kollox fil-perspettiva tiegħu. Ħbieb, kunu ferħanin, għax Alla jridna nkunu ferħanin. Għax jiswa ta' madwarna, jiswa lina u fuq kollox iġib glorja u unur l-Sid u s-Salvatur tagħna. Fejn ħan ifirħu f'dinja ta' dmuħ u dbatija u inkwiet u ġlied u mart u mewt? Fejn ħan ifirħu? Il-Bibja tgħidilna ifirħu dejjem fil-mulej. Ifirħu fil-mulej. Fi kliem ieħor jekk m'intix nisrani, jekk m'intix fil-mulej, m'għandek l-ebda raġuni tkun ferħan. Għax il-ftit tal-eżistenza li għandek fid-dinja ħad tispiċċa fl-infern. L-unika post li bniedem li mhux salvat biex isib il-ferħ u l-ewwel u qabel kollox li jkollu relazzjoni tajba mal-Alla permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu. Imbagħad għandu dritt ikun ferħan, imbagħad ikollu l-obbligu li jkun ferħan. Ifirħu dejjem fil-mulej. Xi tfisser tifraħ dejjem fil-mulej? Ifraħ l-ewwel nett fil-flotijiet li tagħna, flotijiet fil-barkiet li jagħtina, anke barkiet materjali. M'hemm xejn naqraw fil-Bibja aħjar għall-bniedem milli jiekol u jixrob u jenni lil qalbu f'xogħlu. Dan ukoll rajtu ġej min Alla. Ħadd xi ħaġa breakfast dalgħodu. Irringrazzjajtu lil dak li tgħidilek. Ħadd gost tixrob it-te. Ħadd gost tiġi hawn. Tieħu gost bix-xogħol tiegħek. Tifraħ meta tkun qiegħed taħdem, tifraħ meta tkun qed tistrieħ. L-aħwa, ejja nirrikonoxxu illi dawn l-affarijiet huma għotjiet ta' Alla. Ifirħu fil-mulej. Bniedem li ma jemmix jiekol u jixrob u jaħdem bħal annimal. Imma int Kristjan, inti taraf li dak huma għotjiet ta' Alla. Ifraħ fihom, irringrazzjah. Ifirħu dejjem fil-mulej fil-barkiet kemm fiżiċi kemm spiritwali. L-affarijiet li semmejna, il-maħfra, ġustifikazzjoni, relazzjoni miegħu, il-preżenza tiegħu f'ħajjitna. Għandna kull raġun għalfejn ikunu nies ferħana. Però kon nifirħu, forsi din tistema naqra stramba, fil-liġi tal-mulej. Nifirħu fil-liġi tiegħu, nifirħu fil-kmandamenti tiegħu, nifirħu fil-rieda tiegħu, nifirħu billi nagħmlu r-rieda tiegħu. Lejlit li miet Ġesu kellem lid-dixxipli u qalilhom: bħalma ħabbni l-missier, hekk ħabbejtkom jien, ibqgħu fl-imħabba tiegħi. U aħna nistaqsu kif tibqa' fl-imħabba ta' Kristu. Jgħidilna, jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, tibqgħu fl-imħabba tiegħi bħalma jien ħares il-kmandamenti ta' missieri u nibqa' fl-imħabba tiegħu. U x'ikun ir-riżultat jekk nibqa' fl-imħabba ta' Kristu? Fi kliem ieħor jekk inħares il-kmandamenti tiegħu, ir-riżultat ikun dan. Għattilkom dawn il-ħwejjeġ biex il-ferħ tiegħi jibqa' fikom biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Taħsbu l-aħwa, illi billi tinjora liġi tal-Alla u tidneb u taffeġ f'din id-dinja ħad tkun ferħan? Forsi għal mument wieħed tgawdi l-pjaċir ta' dnub? Imma kemm jikdem wara, kemm iweġġak wara? U mhux dejjem huwa faċli li tagħmel ir-rieda tal-Alla, kultant hija jibsa,
Imma meta tagħmilha il-ferħ u l-paċi li jagħtik il-mulej, meta inti timxi fit-triqat tiegħu huma indeskrivibbli, huma affarijiet li tista' biss tesperjenzhom biex tkun taf kemm huma reali. Nifirħu fil-mulej, flotjiet fiżiċi tiegħu, flotjiet spiritwali tiegħu, fil-liġi tiegħu. Darba waħda kien hemm wieħed kien missjonarju l-Indja jismu John Hyde. U darba minnhom dan kien bniedem ta' talb, ġieli kien jagħmel il sħaħ jitlob. Kien bniedem qaddis. U darba minnhom ġiet mara tad-dinja u riedet tgħaddi naqra biż-żmien ma tafx kif. U saqsietu qaltlu taħseb Mr. Hyde li mara li tisfen tista' tmur il-ġenna? Di bismillah. U qalilha ma nimmaġinax kif mara tista' tmur il-ġenna jekk ma tkunx tisfen. U wara spjegala bil-ferħ li jħoss bniedem meta jikseb is-salvazzjoni u l-maħfra mingħand Alla. Ħbieb aħna maħfurin, aħna salvati, aħna ġustifikati, aħna uliet Alla, għandna kull raġun li nkunu nies ferħanin. Però sissa semmejt lotjiet, il-barkiet, il-wediet tal-Alla. Imma fil-fatt il-tekst jgħid ifirħu dejjem fil-mulej. Fih personalment. Tfajla tieħu gost jekk il-ġuvni tagħha jixtrila rigal, jekk jixtrila jinnaf fjura, jew jixtrila ċurkett, tieħu gost bih. Ma jiduli inti dik it-tfajla min tieħu gost l-iktar? Bl-oġġett li ta' jew bil-persuna li jitħobb. Mhux ta' bxejn il-Bibja tiddeskrivi r-relazzjoni tagħna ma' Alla bħala relazzjoni ta' raġel mal-mara tiegħu, mal-arusa tiegħu. Aħna l-arusa ta' Kristu. Il-ferħ tagħna u f'dak li jagħtina xi fakkarna fih. Imma fl-aħħar mill-aħħar il-ferħ tagħna isib il-milja tiegħu fis-Salvatur tagħna nnifsu. Bħalma żiela jgħid is-salmista imle bilba l-ilma ġieri hekk ruħi hi imle bilba għalik u Alla. Dik hija il-post fejn aħna fil-komunjoni intima tagħna ma' Alla, fit-talb, fil-qari u l-meditazzjoni tal-kelma tiegħu, fil-qima pubblika ta' Alla, hemmhekk nistqar personalment huwa il-ħin, il-mument fejn qalbi l-iktar l-sipena. Ifirħu fil-mulej, flotjiet, il-barkiet, il-wed, il-liġi tiegħu ma' mod partikolari fih stess, fil-mulej nnifsu. Il-kelma dejjem, ifirħu dejjem fil-mulej. Ittikom naqra fajnkom. Ejlu kif nista' nifraħ dejjem. Li nifraħ kultant, li nifraħ ħafna drabi, li nifraħ il-maġġor parti tal-ħin, ma dejjem kif nista' nifraħ dejjem fil-mulej. L-ewwel ħaġa li nkun irid ngħid fuq hekk hija li l-Iskrittura tgħidilna biex nifirħu dejjem mhux nifirħu biss fil-mulej. Fi kliem ieħor l-emozzjoni tal-ferħ mhix l-unika emozzjoni li aħna nesperjenzaw bħala nsara. Le? Nesperjenzaw kull tip ta' emozzjoni, aħna wkoll nafu xi tfisser ir-rabja, aħna wkoll nafu xi tfisser id-dwejja, aħna wkoll nafu xi tfisser inkwiet, u dak li kien qiegħed jikteb litra l-Filippin fejn qal ifirħu dejjem fil-mulej, u stess fl-istess sitra jammetti dwar l-għali fuq l-għali li kellu u dwar il-qalb sewda li kellu f'ħinijiet oħra. Ġifieri u stess li huwa bniedem li qed jgħidilna biex nifirħu li kien ferħan u stess jammetti li wkoll iġarrab emozzjonijiet oħra. F'post ieħor fir-Rumani jgħid ngħid issewwa fi Kristu m'iniex nikdeb, il-kuxjenza tiegħi tixidli fl-Ispirtu Santu li għandi swiet il-qalb kbir u niked bla edu f'qalbi.
innotaw swiet il-qalb kbir u niked bla jedu. Għalfejn kien imkwetat, għalfejn kien imdejjaq l-Apostlu Pawlu, minħabba l-Lut illi fil-maġġor parti tagħhom irrifjutaw lill-Messija. Kellu raġun ikun imdejjaq fuq hekk. Ġifieri fil-ħajja tagħna l-aħwa ħanesperjenzaw kemm ferħ u kemm niked. Kemm għena kif ukoll vistu. Infatti l-Iskrittura tgħidilna ifirħu ma' min jifraħ u ibku ma' min jibki. Ma tgħidilniex ifirħu ma' min jifraħ u ifraħ ma' min jibki, ma tmux funeral titħaq u tifraħ. Inċidentalment il-ferħ mhux dejjem juri lilu nnifsu bis-sima u bid-daħ u bil-ċabċib u bil-sfin, kultant hekk. Ovvjament, imma kultant il-ferħ huwa wisq iktar profond fil-qalb, dik is-sens ta' serenità, dik is-sens ta' għena indeskrivibbli li Alla jagħtina fil-qiegħ ta' qalbna, anke f'mumenti li jafu jkunu diffiċli. Mela ejja nifirħu dejjem, però ejja nammettu illi dak li huwa ikraħ, dak li weġġana ngħidu aħna maħniex buddisti u nippretendu illi id-batija ma teżistix, aħna insara nies tad-dem u l-laħam u fejn iweġġana ngħidu u ngħidu ajma. Imma tafx ifisser ifirħu dejjem fil-mulej? Ifisser li għandna nifirħu f'kull ċirkostanza ta' ħajjitna. Kemm meta huwa il-bnazzi u kemm meta huwa il-maltemp. Filippin, kapitlu 4, l-Apostlu Pawlu jgħid, jien tallimt inkun kuntent b'dak kollu li nkun fih. Naf ngħix fil-aks, naf ngħix ukoll fil-ġid, kullimkienu f'kollox jiena mmallem biex inkun sew fix-xeba u kemm fil-ġuħ sew fil-ġid u kemm fil-aks. Kollox nista' nagħmel permezz ta' Kristu li jqawwini. Kemm il-darba smajnija dak il-vers kollox nista' nagħmel permezz u hija kwotata il-barra mill-kuntest. X'ifisser kollox nista' nagħmel permezz ta' Kristu li jqawwini? Ifisser li jien nista' naqbeż minn fuq il-bejt u ntir paras fuq? Le, kollox nista' nagħmel fil-kuntest fisser li jien naf inkun kuntent kemm f'dak li huwa affarijiet sbieħ, kemm f'ċirkostanzi koroħ, kemm fil-aks u kemm fil-ġid, dak kull ma jfisser. Inkunu kuntenti u joġobni l-Apostlu Pawlu meta jgħid jien tallimt inkun kuntent. Tafx ifisser li kien hemm żmien meta ma kienx jaf li jkun kuntent fit-tajjeb u fil-ħażin, forsi kien ikun kuntent meta jkun l-affarijiet tajbin, imma fil-affarijiet żiena kien ikun imdejja, imma qal le, biż-żmien bl-għajnuna bil-grazzja ta' jien tallimt inkun kuntent kemm meta għandi ħafna, kemm meta m'għandix. Tagħmellek kuraġġ din li jekk inti forsi d-dispożizzjoni tiegħek hija inti pjuttost bniedem naqra mqit, naqra hekk magħluq fik innifsek, naqra pjuttost malenkoliku, ħabib, hija fi Kristu oħti, inti tista' titgħallem tkun kuntent jew kuntenta bħalma tgħallem l-Apostlu Pawlu, tista' titgħallem f'kull ċirkostanza. Infatti Filippin tiftakruha meta Pawlu mar fil-belt ta' Filippi kif l-ewwel iltaqa' ma' Lidja u man nisa li kienu qegħdin jitolbu u Lidja kienet mara sinjura. U din il-mulej fetħilha qalba u emnet u konvertiet. U x'ġalithom jagħmlu l-Apostlu lil Silas ta' miegħu. Għalihom ejjew id-dar tiegħi. Ħtiklu ikla tajba, le? U nista' timmaġina dakinhar l-Apostlu Pawlu kemm feraħ ma' din il-oħt ġdida fil-mulej, mara sinjura ħadithom fid-dar sabiħa tagħhom, tagħthom x'jieklu, tagħthom li jmorru jinħasslu jirrifriskaw ruhom. Dik kienet ġurnata meta Pawlu kien kuntent meta kellu ħafna, meta kien fix-xeba. Imma l-għada l-Apostlu Pawlu biddel ir-residenza tiegħu. Tafu fejn spiċċa? Fil-ħabs. Filli għad f'dar sabiħa u niekol, u issa qiegħed ġo dal-ħabs, jintem maħmuġ f'nofs ta' lejl b'dar ikollu daqqiet. Għax kien qed jagħmel fil-ħabs? Jeqret, jgħid, ara jien kemm sfortunat, ara għall-ansjini. X'kienu qegħdin jagħmlu Pawlu Sila f'nofs il-lejl? Ikantaw. L-akbar espressjoni ta' ferħ. Kif jista' jkun?
Iva jista' jkun. Għax meta il-mulej jmiss il-qalb tal-bniedem, kapaċi jagħmlu ferħan kemm meta qiegħed għand Lidja, kemm meta qiegħed il-ħabs. Jalla nitalmu aħna wkoll inkunu ferħanin dejjem. L-Apostlu Pawlu waqt li kien qed jikteb littra kien qiegħed il-ħabs bil-ktajjem ma' jdejh. Iva x'għamel ħażin? Xejn, kien qed jippriedka l-Evanġelju, l-Lut ma ħamluhx, ġabu akkużi folot kontra tiegħu, spiċċa sentejn arrestat, ġie sultan wieħed u ieħor u wieħed trid illi xaħmu biex jeħilsu mill-ħabs, ovvjament Pawlu ma kienx se jagħmel affarijiet bħal dawn. Sentejn il-ħabs għamel għal xejn, u mbagħad Pawlu appella biex imur quddiem Ċesri. Ġie jżurna, ovvjament ma niżilx l-airport, inkaljat, kaxkar, ħadd ixriba papali. U spiċċa Ruma spiċċa l-ħabs. U ħafna mill-mexxejja fil-Knisja ta' Ruma minn flok issapportjawh bdew ixandru imma pika. Speċi issa aħna imiss li nidru aħna. Tista' timmaġina kemm oġġett bħal dik tniktek? Jew ħaxxandari Kristu bil-pika u bil-partiti. Imma Pawlu fil-Filippin jikteb isma' dak li ġrali toħdux tinkwetaw, vera spiċċajt il-ħabs. Jien pruġunier mhux ta' Ċesri, jien pruġunier tal-mulej. Alla fil-providenza tiegħu, Alla sovran irid li jien l-apostlu tal-ġnus inkun hawn Ruma ġo ħabs. U f'dak jiena nifraħ. U ara taħsbu li l-kelma ġiet ikkalzrata bħali? Le, ħafna nies għamlu kuraġġ biex ixandru l-Kristu. U f'dan jien nifraħ. U kull jum il-mulej jibgħat li soldat ġdid. Iqgħad ta' 12 siegħa miegħi noqgħod inxandallu l-Vanġelu. U tista' timmaġina kemm soldati kkonvertew u mbagħad marru fil-Pretorja, ġifieri fil-Palace Guard u jxandru l-Vanġelu hemmhekk. Ġifieri Pawlu ma kienx iħares lejn iċ-ċirkostanzi li fajnejn huma negattivi, imma wara ċ-ċirkostanzi negattivi kien jara s-sovranità tal-Alla li tmoħħbija tal-Alla li qiegħda tmexxih. U allura se tgħid jifraħ. U kien jaf Pawlu għalilhom illi jaf li jispiċċa maqtul, kien jaf kellu l-ġuru tiegħu ġej u kien jispiċċa kien hemm il-possibilità kif eventwalment ġara li jkun maqtul. U Pawlu qal jiena għalija li importanti ħaġa waħda biss, kemm jekk ngħix, kemm jekk immut, importanti li Kristu jkun igglorifikat fiha. Għalija il-ħajja hi Kristu. Jiena qed ngħix għalih, hemmhekk insib il-ferħ tiegħi. U l-immut traġedja. L-immut it-tmiem ta' kollox. L-immut qlieħ. Għaliex? Għax inkun ħdejh. Jiġifieri kollox ma kollox, anke fl-ar ċirkostanzi, nistgħu nkunu ferħanin. Però ħammur pass lura. Għaliex li nkunu ferħanin dejjem mhux fiċ-ċirkostanzi negattivi biss, imma meta jkollna l-ġid u l-prosperità u s-saħħa fil-ġisem u nkunu għaddejjin minn erja li tkun faċli f'ħajjitna. Kollha kemm aħna għaddejna daqqa naqra tajjeb u naqra l-isfel, daqqa l-fuq daqqa l-isfel. Daqqa mal-temp u daqqa mhux mal-temp. Il-problema hi li meta tkun ix-xemx, meta jkun temp tajjeb, meta nkunu ma jonqosna xejn, hemmhekk hija tentazzjoni li tinsa lill-mulej. Meta il-poplu Ludi kien wasal biex jidħol fl-art imwiegħda, Mosè qalilhom isemgħu law u qalilhom hekk. Ara li ma tinsiex il-mulej Alla tiegħek. Li wara li tkun kilt u xbajt u tkun bnejt djar sbieħa għalik u għammart fihom u l-baqar u l-imrieħel tiegħek ikunu tkatru u l-fidwa u d-deb tiegħek ikunu żdiedu u kull ma għandek ikun tkattar, qalbek ma tintrefax u tinsa l-mulej Alla tiegħek li ħarġek mill-art tal-Eġittu minn dar il-jasar. U intejt f'qalbek ħilti u l-qawwa ta' idi hawn il-ġid. Iżda ftakar fil-mulej Alla tiegħek għax hu li jagħtik il-qawwa biex ikollok il-ġid. Ħbieb, nifirħu dejjem fil-mulej, meta l-affarijiet se jintajjeb f'ħajjitna ejja nirringrazzjaw, ejja nkunu nies grati.
għall-lotjiet bla qis li jagħtina għandek is-saħħa fil-ġisem, qomt mis-sodda tal-għodu, irringrazzjajnieh lill-Alla li qomna mis-sodda li stajna niġu hawn. Irringrazzjajtu li għandek saqaf fuq rasek, li kellek breakfast tiekol, li hemm membri tal-familja li qegħdin jgħixu miegħek, dawn huma kollha qotjiet li tagħna Alla, dan huwa l-ġid li jagħtina Alla. In-nies l-oħra tad-dinja ma jirrikonoxxuhx. Aħna nafu li dawn il-ħwejjeġ tagħhomna hu ejja nkunu grati u ngħixu fi gratitudni lejh. Però rrid nerġa' mmur lura l-fatt li l-ħajja mhix kollha wart u żgħar, rridu nifirħu dejjem anke meta m'hemm xejn fiċ-ċirkostanzi u l-kundizzjonijiet tiegħek li tifraħ fihom. Mela ifraħ anke meta m'hemm xejn fiċ-ċirkostanzi li huma affarijiet sbieħ ta' ferħ. Għaliex? Għaliex din hija s-sejħa tagħna bħala nsara. U din jeħtieġ li ndaħluha ġo moħħna u ġo qalbna. Hija s-sejħa tal-Alla għalina illi sakemm nibqgħu fuq din id-dinja se nbagħtu. Ħarsu lura lejn ħajjitkom. Kien hemm mumenti ta' tbatija, forsi jieħud minnkom għaddejjin issa minn mumenti diffiċli, imma nista' niggarantikom li jekk il-mulej isellifna l-omor, hemm aktar tbatija lesta għalina. L-ewwel li ġiġina f'moħħna huwa l-fatt li ġisimna issa imur val-flem, issa tmur rota hemmhekk, nibdew. I mean, jekk inneħħinnu ċari jiena narakom iskom daħna. Taf kif? Qabel ma kontx hekk. U issa x'inhu qum mis-sodda. Hekk iridu t-tobba. Imma Ġesu qalilna, imberkin intom meta il-bnedmin jajrukom u jippersegwitawkom u jgħidu minn kull deni fuqkom bil-gideb minħabba fija. Min jieħu gost bit-tajjir, bil-persekuzzjoni? Min jieħu gost minn joqgħod in-nies joqogħdu jikdbu fuqu? Xi ħadd minna? Mela Ġesu għalfejn qed tgħidilna li imberkin li aħna ferħanin meta jagħmlu hekk fuqna. Ifirħu tennew wisq għax kbir u ħlaskom fis-smewiet, għax hekk ippersegwitaw li profeti li kienu qabilkom. Aħna għandna tradizzjoni, dak li ġew qabilna batew minħabba l-fidi, minħabba Kristu. U aħna għandna l-privileġġ illum illi mbagħtu għalih. Nifirħu mhux fl-affarijiet ħżiena nfushom, aħna maħniex masokisti, imma nifirħu għax nafu li dik hija r-rieda tal-Alla u li Alla ħjużat tajjeb tagħna u nafu li l-premju tagħna fis-smewiet ħajkun kbir. L-Apostlu Pawlu jgħid fir-Rumani, aħna nifirħu fit-tama tal-glorja tal-Alla. Nifirħu għax nafu li hemm is-sabiħ ġej. U f'daqqa waħda jgħidu mhux hekk biss, imma nifirħu wkoll fis-sofferenzi. Billi nafu li n-niket inissel is-sabar u s-sabar il-prova u l-prova tagħna. Sofferenzi ħajsaħħulna l-karattru tagħna. L-istess jgħid l-Apostlu Ġakbu, ħutu isuh bħala ferħ mill-akbar meta taqgħu f'tiġrib ta' kull xorta u jkompli jispjega kif it-tiġrib jaġilna, jibdilna, isaħħaħna, jekk trid it-tiġrib, it-batija huma daqqiet tal-pinzell tal-artiż divin biex lilna jibdilna fi ġbija ta' ibnu. Pietru jgħidilna wkoll, intom imħarsin mis-seta talla bil-fidi għas-salvazzjoni li se tidher fl-aħħar waqt. B'dan intom tifirħu ħafna għalkemm issa għal ftit żmien jekk jeħtieġ tiddejqu b'ħafna tiġrib. Nifirħu anke fit-tiġrib għax ċerti li Alla bil-qawwa tiegħu ħajżommna għas-salvazzjoni li għad tidher. Ġifieri kapaċi nissapportu it-tbatija għax nafu illi missa tibqa' dejjem u nafu li tmiem tagħha u wieħed feliċi. Però l-aktar li joġobni hu il-profeta Ħabakuk. Jgħid għalkemm it-tina ma tarmix u ma jkunx hemm frott fidwieli u għalkemm il-prodott tas-sabbuġ ifalli u r-raba ma jagħtix ikel, għalkemm il-għanem jonqsu fil-merħla u ma jkunx hemm baqar fl-imqawel.
kollas totali, kollas ekonomiku totali, tlift kollox. X'fadallek biex tifraħ fih, profeta? Jien nifraħ bil-mulej nitenna balla tas salvazzjoni tiegħi. Mela meta Alla joftomna minn kollox, anke mill-istess barkiet li ju jagħtina s-soltu. Dejjem, anke fl-ar momenti ta' ħajjitna, aħna nistgħu nifirħu fil-mulej u nitennew falla tas salvazzjoni tagħna. Tgħidli mhux faċli hux. Le mhux faċli nammetti. Forsi għalhekk l-Apostlu Pawlu qalilna firħu dejjem fil-mulej u nerġa' ngħid ifirħu. Naf li mhux faċli. Naf li huwa diffiċli. Ma nerġa' ngħidilkom ifirħu. Għax huwa possibbli bil-grazzja tagħna. Hudson Taylor kien missjonarju fiċ-Ċina ħafna snin ilu. Kien il-fundatur tal-China Inland Mission li ħajjar għexieren ta' missjonarji oħra biex imorru ċina jipritkaw li Kristu. U li permezz ta' dan ix-xogħol ikkonvertew eluf ta' Ċiniżi. Miljuni ta' Ċiniżi attwalment illum jafu s-salvazzjoni tagħhom għal-ħidma ta' dan Hudson Taylor. Hudson Taylor kellu marra li kien jisimha Marija, u kienet għalih s-sapport li kellu bżonn f'dak il-pajjiż ostili u differenti milli kien imdorri. Kienet sieħba tiegħu. Kien jaqsam kollox magħha badijiet, sibijiet tagħhom. Imma il-mulej oġbu joħodilu. U Hudson Taylor kiteb lill-ommu u qalilha f'ih qalbi nitenna fit-tarif li Alla jagħmel kollox u apposta jippermetti kollox. Jikkawża kull ħaġa biex taħdem flimkien għat-tajjeb ta' dawk li jħobbuh. U biss jaf x'kienet tfisser marti għalija. Alla jaf kif id-dawl għajnejja u l-feliċità ta' qalbi kienu fija. Iżda ra illi kien tajjeb illi jaħodha. Tajjeb ta' bil-ħaq għalija li fimħabtu ħada bla uġieħ. U xejn inqas tajjeb għalija. X'min issa l qudiem ikolli nitħabat u nsofri waħdi. Frattant mhux waħdi. Għax Alla hu eqreb għalija minn qatt qabel. Issa jkollu ngħidlu ilali u d-diffikultajiet kollha tiegħi bħalma kont naqsamhom mal-Għażiża Marija tiegħi. Issa billi ma tistax tingħaqad miegħi fl-interċessjoni, nistrieħ fl-interċessjoni ta' Ġesu Sidi. Issa nitgħallem nimxi inqas bis-sentimenti, inqas bil-vista u ftit iktar bil-fidi. U fitra oħra li l-ħabib tiegħu kompla jgħid. Għajnejja jimtlew bid-dmuħ ta' ferħ u għali imħalta fl-imkien. Meta naħseb dwar it-telfa tiegħi qalbi kważi se tinqasam. Tola bratt il-ħajr lejn il-missier li frankala tant dieqa u għamilha tant ħinja li lin minn kull immaġinazzjoni. Id-dmuħ tiegħi huwa dmuħ ta' ferħ aktar mill-dmuħ ta' vistu. Iżda aktar minn kollox nitenna falla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu, fl-opri tiegħu, fil-modijiet tiegħu, fil-providenza tiegħu. Nitenna fih innifsu. Din ħuti hi il-ferħ Kristjan. Ferħ li dmuħ jissimbolizza il-ferħ u d-batija.
Tbatija għax aħna nħossu, ferħ għax anke l-inkwiet tal-ħajja. Jekk noħduh sewwa, iqarribna lejn l-Għażiż Salvatur tagħna. Naħseb li għalhekk li l-Apostlu Pawlu għalilna ifirħu dejjem fil-mulej. U nerġa' ngħid, ifirħu.